Bernard Grech spiċċa jgħid li ser ikun qed jitlob ir-riżenja tal-Ispeaker jekk dan ma jiddeċidix ir-rulings favorih. Bħal wieħed li jekk ma jsirx kif jgħidu iħassar, Bernard Grech rerħiela jgħedded barra l-Parlament li jekk l-Ispeaker ma jiddeċidix favorih dan ser ikollu jirriżenja biex bekk ipprova jippreġudika d-deċiżjonijiet tas-sedja. L-Speaker ikollu jirriżenja jekk nibdew nitolbu talba anke biex jirriżenja jekk huwa jibqa' bl-imġiba tiegħu anke kull ruling li jagħti imur dejjem biex jiffavorixxi lill-Gvern tal-ġurnata. Bernard Grech qal dan mal-ġurnalisti meta ħareġ biex jagħmel preżenza wara diskussjoni fil-Parlament fuq mozzjoni li resqet l-Oppożizzjoni b'attakk fuq l-Speaker. Mozzjoni li ġiet diskussa wara li d-Deputy Speaker Claudette Buttigieg derilha li kienet urġenti anke jekk fil-fatt riedet tipposponi d-dibattitu. Barra l-Parlament kien hemm attivisti ta' Repubblika u nies bħal Lawrence Gonzi, Kevin Kassar u George Policino u għalhekk Grech rid jidher li jogħġob lil dawn ukoll. Fil-fatt sorsi qrib id-Dar Ċentrali qalu ma' News kif wara l-ftuħ tal-kanuni fuq l-Speaker hemm l-establishment nazzjonalista li kif mexa fil-konfront ta' istituzzjonijiet oħra issa qed idur kontra l-Speaker għaliex ħa deċiżjonijiet li ma daqqewx id-diska tagħhom. Dan anke jekk fil-fatt hemm 35 ruling li l-Speaker iddeċieda bil-ħaq favur l-Oppożizzjoni. Bernard Grech qed ikun imġiel jipprova jnaqqar mill-fiduċja li jgawdi l-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti Anġlu Farrugia. Dan fil-waqt li ironikament servej wara li ieħor qed juri li huwa Grech stess li ma jgawdix mill-fiduċja tal-poplu. Iżda dan Bernard Grech ukoll waħħal fil-Gvern u mat-Times l-għada tal-pubblikazzjoni ta' stħarriġ ieħor qal li l-Gvern qed jixtri l-voti. Id-dejn straordinarju li qed jagħmel biex anke jkun jista' ikompli jixtri l-voti. Din id-dikjarazzjoni saret fid-dawl li lajta biex Bernard Grech jerfa' responsabilità ta' dawn ir-riżultati dejjem qed tikber. Fil-fatt l-Akkademiku Mario Thomas Vassallo saħansitra appella lid-deputati tal-Blue Heroes li qalftu l-barra lil Delija biex jisabtu saqajhom u jagħmlu l-istess lil Grech.